35,200 euro l-ola offerta din is-sena biex grupp ta' reffija mmexxija minn Wistin Vella il-ħadd filgħaxija jarfgħu il-vara tal-padruna tagħhom Santa Marija tal-Imġar. Ma' TVM News dun Xona Bela jispjega kemm ilha ssir din it-tradizzjoni. Il-tradizzjoni tal-offerta tal-vara tmur lura propju minn meta l-vara nġibet fl-Imġar. Il-Knisja kienet għadha hija lesta u fl-1922 inġibet il-vara minn Franza, minn Marsilja u propju minn dak iż-żmien law baqgħet issir l-offerta dejjem libera skont ma jixtiequ l-grupp illi jażlu. U dawn il-flus fejn se jmorru? Jistaqsi TVM News lil Dun Xona Bela. Imorru għall-Fond Ġenerali tal-Parroċċa. Il-parroċċa taħt il-kappa tagħha għandha ħafna affarijiet li tagħmel, fosthom li tagħmel karità, fosthom li titħallas ukoll l-ispejjeż tal-festa, il-ħidma tal-pastorali, imma wkoll għandna proġett ta' sagristija. Wistin Vella nnifsu l-ħadd filgħaxija se jkun fost dawk li se jerfgħu lill-Assunta tal-Imġar. Arbaħnina noħdu sem tan drabi minn nanniet tagħna. U aħna kunu nistennew biex mbagħad ngħinu l-parroċċja u l-Knisja u karità ħlu kappillan u jirranġa l-affarijiet. U xi tfisser għalik li ġorri li tkun wieħed minn dawk li ġorru l-Santa Marija? Piċir ħafna kunu nistennewha kull sena. Mbagħad kif jew irnexxina jew le ma kull sena noħdu sem aħna. X'inhu l-Imġar għalik? Ħafna. Kulittaw ngħixaw ħafna. In-nies erħewla lejn id-dara d-daq tal-qniepen bi preparazzjoni għal qofol tal-festa l-aħħar festa tal-Assunta iċċelebrata fil-Gżejjer Maltin għal din is-sena.